Miguel Farrugia, maruf bħala DJ Migi, huwa żagħżugħ Malti ta' 20 sena li din is-sena ġie offrut opportunità tad-deb. Junior J se jħalli Malta biex imur il-Ġermanja u jdoq festival li jara l-eluf, il-World Club Dome. Dan il-festival li jista' jitqies bħala wieħed prestiġjuż fid-dinja tal-mużika jara DJs ta' fama mondjali, fostam lil David Guetta, Boris Brejcha, DJ Snake, James Hype u bosta artisti oħra famużi. Moa News, Miguel rakonta dwar meta sar jaf b'din l-opportunità. Konti għat għadni student, konti għat għadni part-time u koll, u konti għat meeting ta' xogħol. Mirċevena telefonata għat mid-direttori tal-G7 u għalli smani għem opportunità il-Ġermanja li tixtieq titla' inti, u dak it-tipo għamilt 5 minuti għas kellimtu. Miguel spiega kif kellu biss 14-il sena meta beda jinteressa ruħu fil-mużika u minn dakinhar għat maħares lura. Bdejt indoq ġo team parties u spiċċajt nirgonizza team parties. Wara ftit żmien bdejt indoq ġo Pacheville ukoll, ġo clubs, ġol clubs qed nisolhom il-ġurnata. Mbagħad wara sena inaqqat ma G7 jorganizzaw festivals kbar fosthom MTV eċċetera. U llum il-ġurnata offrew li din l-opportunità biex inkun nista' mmur indoq il-Ġermanja quddiem dawk l-luf ta' nies. Spjega kif għalih din l-opportunità hija ta' unur kbir u x-xewqa tiegħu hi li jwassal aktar żgħażagħ fejn jixtiequ jaslu permezz tal-mużika. Inħossni kuntent li ħanqa nirreprezenta l-Malta wkoll quddiem ħafna nies li jtek u nħossni onorat li ġejt magħżul jien bħala li għadni wkoll ta' żejra wkoll. Sanna raw nixtaqa kum bħal esperienza u koll biex anka tiskun tisit mixin iktar il-qoddim u anka forsi nħajjar iktar Maltin biex jimxu għal daw il-passi il-qoddim.